Fid-diskors tiegħu fix-xara, Robert Abela semma l-isfidi li qed jaffaċċja l-poplu, iżda ebda soluzzjonijiet. L-uniku messaġġ li kellu għall-partitarju tiegħu kienet il-frażi l-establishment. Fawdex il-Prim Ministru għamel referenza għal proġett tal-Għadira li dam xhur twal sakemm tlesta. Minkejja li Abela stqar li l-proġetti qed jitlestew fin effiċjenti. Semma wkoll li jridu wettaq diversi proġetti oħrajn mingħajr ma semma x'inhuma dawn ix-xogħlijiet. Minkejja li hemm diversi proġetti li wieħed iżda ma wettaqx. Robert Abela mbagħad għamel referenza għal grey listing li daħħalna fiha hu stess, iżda għażel li jattakka lil Bernard Grech. Il-Prim Ministru temm id-diskors tiegħu billi implika li tlieta meta se jitressaq Joseph Muscat mhuwiex jum importanti għaliex moħħu biss li jirbaħ l-elezzjoni ta' 15 oħra biex isalva ġildu. Issa għamlu it-28 ta' Mejju bħala l-aktar jum importanti għalihom. Aħna nibqgħu iffokati fuq it-8 ta' Ġunju. Jade England għal Net News.